kavalleri frott l-assedju biex fija nos unkattar l-umiltà fuq l-olja xeberra zbelt il-ġentloni f'din artna nkun li xprunta ċiviltà semmewni għal-grammastru li welidni fi stil barok fasluni mdawra swar biex nilqa mill-attakki tal-edewa u nħares bliet u rula fil-madwar ġrajieti miktubin fi ħsus ġeblija għalon it-toro dritti għall-emija binijiet li raw is-saram u tgawdija ta' storja u ġieħu glorja tul is-snin ġrajiet imqalba bit-tixrid ta' tmija ma' niesi fost it-tmut taqlub mifnija maħtajna qalbna qaċċen siqlu bija biex riġna fuq u ġrajja rebbi imdawra bl-ilmijiet u kien għal-ġ ir-rabta bejn il-modi u l-ġejjien mużew minn tarfa l-ieħor ma' kurokna magħrufa u apprezzata kullimkien ġrajiet imqalba bit-tixrid ta' tmija ma' niesi fost it-tmut taqlub mifnija maħtajna qalbna qaċċen siqlu bija biex riġna fuq u ġrajja rebbi Valletta belt fortezza llum miftuħa għall-arti u l-kultura ġojjel fl-arkitettura kapitali ta' statura ġrajiet miktubin fi ħsus ġeblija għalon it-toro dritti għall-emija binijiet li raw is-saram u tgawdija ta' storja u ġieħu glorja tul is-snin ġrajiet imqalba bit-tixrid ta' tmija ma' niesi